Tuħta nifs denju sola u ma sintomi tal-korona. Aħsel li dejk spiss użom il-bot mill-follow l-nis. Care workers ġewa mater dej infettati u koll. Ħafna nis inkluż jiena tilfu x-xol. Kulħadd f'daru imbezza b'din il-COVID-19. Għat ma naf li rajt daqsek xkafe fim batlin. Torroq daqsek vojta fuq il-gżejjer Maltin. Isu daqsi ċuru oħra nalaq 33 u jaf dak iż-żmien inkunu kollha ħabsin. Ġodarna l-kol miġburin imsakrin. Lockdown impost fuqna naraw se nivvintaw. Iżda il-kol nisperraw li din qatt ma tasal. Kif tafu jiena dejjem nirrappreżenta r-raħal. Nisolla ximpejjeb mhux għax infettat. Illum il-ġurnata kulħadd inkwetat. Jien naqbad bin-nafidi u ninfex ma' biċċa karta. Blajnuna tal-ħadra nsib il-kura għal-marda. Donnu ġejja l-aħħar tad-dinja. Min jaf x'inkwiet għandhom ġewwa Kastilja. Kemm irrid jgħaddi żmien sabiex terġa' terpilja l-ekonomija wara l-kriżi ta' din il-pandemija mondjali. Xi wħud vera bravi jiksru kwarantina u jiġu immultati.